Stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika tipprovdi ħarsa ġenerali lejn imwiet fil-postijiet tax-xogħol li seħħew bejn l-2019 u l-2021. Jirriżulta li kważi l-imwiet kollha li seħħew waqt ix-xogħol fl-aħħar 3 snin kienu jinvolvu rġiel bl-eċċezzjoni ta' inċident fatali wieħed fl-2020 illi involva mara. Fil-maġġoranza tal-każijiet il-vittmi kellhom bejn il-35 u l-44 sena, jew inkella 55 sena jew aktar. Kollox, 42.1% tal-inċidenti fatali kollha li seħħew fl-aħħar 3 snin kienu jinvolvu ċittadini Maltin, filwaqt li 57.9% l-oħra kienu jinvolvu individwi mhux Maltin. Kważi 3 minn kull 4 mill-inċidenti fatali kollha li seħħew fuq il-post tax-xogħol kienu jinvolvu impjegati. Intrapriżi li jimpjegaw minn 1 sa 9 impjegati jirreġistraw l-aktar imwiet fuq il-post tax-xogħol, warahom ġew dawk li jaħdmu għal rashom mingħajr impjegati. Min-naħa l-oħra, intrapriżi li jimpjegaw minn 50 sa 499 impjegat jirreġistraw l-inqas imwiet fuq ix-xogħol. Kważi 75% ta' dawn l-imwiet kienu kkawżati minn ġrieħi fir-ras. Kawżi oħra kienu jinvolvu korrimenti fl-estremitajiet ta' fuq tal-ġisem u korrimenti fiż-żona taż-żaq u fl-organi. Bejn l-2019 u l-2021 kien hemm 18 mewta fuq il-post tax-xogħol li involvew konkussjonijiet u ġrieħ interni filwaqt li mewta oħra kienet tinvolvi għarqa u asfissija. Matul dawk it-3 snin kważi 90% tal-imwiet kollha fuq ix-xogħol seħħew fis-settur tal-kostruzzjoni. Il-biċċa kbira tal-imwiet fuq ix-xogħol kważi 74% involvew vittmi li kienu involuti f'xogħlijiet elementari, jiġifieri xogħlijiet sempliċi u ta' rutina li prinċipalment jeħtieġu l-użu ta' għodda li jinżammu fl-idejn u ħafna drabi sforz fiżiku.